Tkompli tikber l-ispekulazzjoni wara li l-President Amerikan Donald Trump abbanduna l-laqgħa tal-G7 li kienet issir fil-Kanada dan sabiex jikkonċentra 100% fuq ftehim għal wafqien mill-ġlied bejn Iżrael u l-Iran. Donald Trump li qabel din il-gwerra kien qed jidher qrib ta' ftehim mal-Iran dwar il-proġetti nukleari tar-reġim Iżlamiku ħeġġeġ għal evakwazzjoni immedjata tar-residenti kollha mill-kapitali Iranjana, xi ħaġa li qed tidher impossibbli meta f'Teheran bħalissa jgħixu l fuq minn 10 miljun ruħ. Fl-istess ħin l-Iżraeljani komplew bl-attakki fuq l-Iran fejn baqgħu jeliminaw lill-uffiċjali ewlenin tal-qawwiet Iranjani huma qed iħeġġu wkoll għall-evakwazzjonijiet tar-residenti mill-inħawi lejn il-Grigal ta' Teheran fost stennija għal fażi ġdida ta' offensiva fuq il-faċilitajiet militari tar-reġim Iżlamiku. Fl-aħħar sigħat ma wafqux l-isplużjonijiet fil-qalba ta' Teheran b'missila tal-Iżraeljani tolqot direttament lill-istazzjon tat-televiżjoni tal-Istat waqt xandira diretta. L-Iranjani min-naħa tagħhom komplew bl-attakki fuq Iżrael f'kunflitt li ma jidirx li qed ibatti. L-aħħar rapporti rreferew għal aktar ċivili Iżraeljani maqtula mill-missili tal-Iranjani bl-ammont tal-vittmi f'Iżrael jaqbes 30 mill-bidu ta' dan il-ġlied. Madankollu, Iżrael jidher li kiseb vantaġġ sostanzjali f'din il-gwerra u rnexxielu jisfrutta sew l-element ta' sorpriża dan wara l-ewwel mewġa ta' azzjonijiet mill-ajru li eliminaw kważi l-membri kollha tal-ġerarkija militari tal-Iran fosthom il-kmandanti ewlenin tal-Gwardja Revoluzzjonarja. Kelliema l-militar Iżraeljan fl-aħħar sigħat qalu li l-qawwiet tagħhom qatlu wkoll il-kmandant Iranjan ieħor identifikat bħala Ali Shadmani li kien wieħed mill-aqwa strateġisti militari tar-reġim Iranjan. Il-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu qal li l-aħħar attakki preċiżi tal-ajruplani tal-gwerra Iżraeljani tefgħu lura bis-snin il-programm nukleari tal-Iran. Netanyahu huwa wkoll fiduċjuż li Iżrael ma' żmien ser jirnexxielu jelimina anke tmexxija fundamentalista Iżlamika u issew li l-mexxej suprem jefemissu l-istess xorti li kienet misset lil Saddam Hussein. Intant numru ta' pajjiżi fosthom il-Polonja u r-Repubblika Ċeka qed jevakwaw liċ-ċittadini tagħhom minn Iżrael permezz ta' ajruplani charter. Il-Polonja kienet anki qed taħseb biex tevakwa l-membri li mhumiex essenzjali fl-istaff tal-ambaxxata li għandhom f'Teheran.